L-imsieħba soċjali laqgħu b'mod pożittiv u kienu sodisfatti bil-pakket tal-gvern ta' 70 miljun euro t'investiment fin-nies li l-Prim-Ministru Robert Abela ħabbar il-ħamis filgħodu f'Marsa xlok flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana. Fi kliem is-Segretarju tal-Assoċjazzjoni tas-Sidien tal-Catering, partikolarment iċ-ċekk addizzjonali ta' 100 euro l-ħaddiema u l-istudenti u d-doppju lill-pensjonanti u dawk fuq l-għajnuna soċjali se jfisser injazzjoni ekonomika oħra daqs il-vouchers. Ovvjament huwa cash injection fil-ekonomija fl-aħħar mill-aħħar mhuwiex permess ta' vouchers li ħeġu direttament għandna, però fl-aħħar mill-aħħar disposable income bliedhom jhom fuq meta bliedhom jiġi jhom fuq fl-istabilimenti tal-catering tagħna, ġifieri ovvjament meta jkun hemm cash injection bħal dik ħajkollha impatt fuq is-settur tagħna pożittiv żgur. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union innota ż-żieda sa' massimu ta' 140 euro fiċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa fil-waqt li semma kullana ta' jnuniet mill-gvern waqt pandemija. Issa għandek ukoll ċekkijiet għall-pensjonanti u għall-ħaddiema u l-istudenti li daw ħajjgħinu iżjed billi ħajkun hemm iktar flus fil-but x'intefqu fl-ekonomija interna. Daw ma rridu nżommu f'moħħna li daw mhumiex xi ħaġa unika imma katina ta' benefiċċji oħra bħalma l-ġimgħa għaddiet kien għadha kif ġiet imħabbra it-tnaqqis fit-taxxa l min jagħmel part-time u fuq l-overtime. Il-President tal-Kamra n-negozji Żaru Medji saħaq li l-pakkett li ħabbar il-Prim-Ministru mistenni jixpruna it-tkabbir ekonomiku. Għandek il-100 miljon tal-vouchers li ħadmu ħafna u ovvjament daw is-70 miljon se jkomplu jżidu biex titkabbar iktar l-ekonomija. Għandna nixtiequ li l-ekonomija terġa' tmur għall-ekonomija li kellna fl-2019 u naħseb daw is-70 miljun ma l-affarijiet l-oħra li semmejt se jkunu li xprun li nerġgħu naqbdu it-triq tal-kabbir ekonomiku għall-pajjiż għall-Malta Għawdex u dawn huma ħajkunu ċavetta li nerġgħu nistartjaw l-ekonomija l-qoddim. Il-General Workers Union innotat laqgħal tal-gvern li baqgħu jiżen tul l-imxija. Il-Prim-Ministru Dr. Abela kien qal li din se tkun sprint imma ħadkun tiġrija u rid ikollna l-war chest tagħna kien semma l-war chest li rid ikun b'saħħtu biżejjed li jagħmel biex nibqgħu għaddejjin u l-ekonomija tagħna ma tikrollax. U llum il-ġurnata dak il-kliem li kien qal fil-bidu tal-pandemija qed jiġi verifikat u jiġi wieħed bħala xi ħaġa li vera ġara hekk li inti għandek serħan il-moħħ li l-ekonomija tkompli tikber u l-gvern qed jibqa' jwiesel lil dawk l-iktar li huma vulnerabbli u li huma aktar fil-bżonn.